Transparency International tellet lil Malta 6 postijiet il fuq fis-servej annwali tagħha li jikkalkula l-perċezzjoni ta' korruzzjoni f'167 pajjiż madwar id-dinja. Fl-2012 Malta kienet fit-43 post, fl-2013 Malta kienet fil-45 post u fl-2014 fit-43 post. Din is-sena minkejja xhur sħaħ ta' kritika negattiva u kontinwa mill-oppożizzjoni, is-servej ta' Transparency International ta' marki aħjar f'dik li hija l-ġlieda kontra l-korruzzjoni. B'hekk Malta telet 6 postijiet il fuq u tinsab fis-37 post. Transparency International qalet li minkejja li kien hemm titjib f'dik li hija korruzzjoni f'diversi pajjiżi, fl-Ewropa għad hemm ħafna xi jsir. Fil-fatt kien hemm iktar minn 60 pajjiż fosthom Malta li raw il-marki tagħhom jitjiebu, filwaqt li kien hemm 50 pajjiż li waqgħu lura mis-snin ta' qabel. Transparency International hija waħda mill-iktar organizzazzjonijiet mhux governattivi rispettati mad-dinja kollha fil-qasam ta' trasparenza, korruzzjoni u governanza.